qalbek talt għax intli li xtaqt u dejja kont f'kull moment jien narak dejja fiqrib bil-lejl tejt il-wems meta bżajt mix-xejn lilek fit-tisht daw klejnejn f'dinja li bħala ma rajt ma ħatejk għanna tniju tajt il-gen insomi bħalek zgur ma nsibx naq min idejk għamilt l-ewwel pass u dejja tkun Yeah.